Jekk tibqa' l-istess fl-aħħar tal-quddiesa bħalma kont fil-bidu hemm xi ħaġa ħażina. L-Ewkaristija hija l-preżenza ta' Ġesu tbiddilna mill-qiegħ. La Ġesu jiġi ġewwa fik ma jistax ma jibdlekx. Fl-Ewkaristija huwa Kristu li joffri lilu nnifsu u li jingħata lina jistedinna biex ħajjitna tgħix bih u titma' l-ħajja ta' ħutna l-bnedmin. De él y alimente la de nuestros hermanos. Iċ-ċelebrazzjoni Ewkaristika hija laqgħa ma' Kristu l-xoxt. Fl-istess ħin hija mod ta' kif ninfetħu għad-dinja kif għallimna hu. Kull darba li nieħdu sehem fl-Ewkaristija, Ġesu jiġi fina u jagħtina l-qawwa biex inħobbu kif ħabb hu. Għax hi tagħtina l-kuraġġ biex niltaqgħu mal-oħrajn, noħorġu minn nfusna u ninfetħu għall-oħrajn bl-imħabba. Nitolbu biex il-Kattoliċi qiegħdu fiċ-ċentru ta' ħajjithom iċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija li tbiddel ir-relazzjonijiet ta' bejniethom u tiftaħhom għall-laqgħa ma' Alla u ma' ħuthom il-bnedmin.